L-antana huwa l-intejbu l-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti u Awċi. Iddikjara dan il-Prim Ministru Roberta Bela fil-Parlament il-ħamis filgħaxija waqt li kien qed jiġi diskuss 11 abbozz tal-liġi imresqa mill-Oppożizzjoni fejn hawnhekk huwa nnota n-negattività tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista immexxija minn Bernard Grech u r-rieda ta' gvern immexxi minnu. Jien l-ambizzjoni politika, l-għan politiku tiegħi għal-Ottubru li ġej huwa jekk ningħata l-fiduċja mill-poplu li nerġa' niġi f'din il-Kamra, inresqu baġit ieħor li bih inkomplu ntejbu il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Li f'Ottubru niġi hawn u mal-pensjonanti nkun nista' nitħaddet u ngħidilhom kif se nkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tagħhom billi nkomplu ntejbu il-pensjonijiet tagħhom u mela noqgħod nitħaddet fuq il-min se nixħet il-ħabs u meta ħanixħtu l-ħabs. Il-Prim Ministru tenna kif il-liġijiet li trid iddaħħal l-Oppożizzjoni bl-aktar mod ċar itapnu ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Ġifieri intom tridu li ndaħlu liġi fejn aħna mal-komunità internazzjonali ngħidu li f'Malta għandna stat mafjuż. M'għandkomx ċans. Dr. Bela tenna kif dan il-gvern fl-aħħar xhur ħadem qatih sabiex jimplementa rakkomandazzjonijiet tal-Bord tal-Inkjesta Pubblika dwar il-qtil ta' Defni Caruana Galizia. Fil-fatt għal kif il-gvern ikkonsulta kemm felaħ mal-entitajiet involuti fosthom akademiċi u ġurnalisti kif ukoll istituzzjonijiet internazzjonali biex ikun f'pożizzjoni li jaħtar kumitat ta' esperti kif suġġerit mill-Inkjesta Pubblika nnifisha, kumitat li anke dwar il-membri tiegħu saret konsultazzjoni wiesa u qed jitmexxa mill-imħallef Michael Mallija li mexxa wkoll il-Bord tal-Inkjesta Pubblika. Fil-Parlament il-Prim Ministru ppreżenta l-abbozzi li tressqu mill-Gvern quddiem il-Kumitat tal-Esperti. Abbozzi li fuqhom il-Gvern mistenni jippreżenta liġi anke ambizzjuża għall protezzjoni tal-ġurnalisti magħrufa bħala anti-SLAPP. Se nkun qiegħed issa stess impoġġi fuq il-mejda tal-Kamra l-abbozzi illi aħna ressaqna quddiem il-Kumitat tal-Esperti. Naturalment, b'rispett lejn il-ħidma tal-Kumitat aħna mhux se nkunu qed immexxu bil-proċess formali sakemm il-Kumitat jiġi lura bir-reazzjonijiet tiegħu. Il-Prim Ministru nnota kif kien dan il-Gvern li wettaq bosta riformi li saħħew il-governanza f'pajjiżna fosthom kif jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija. L-istituzzjonijiet ukoll ingħataw importanza assoluta hekk kif fi kliem il-Prim Ministru dawn ingħataw ir-riżorsi meħtieġa sabiex jaħdmu bl-aktar mod indipendenti. Fil-Parlament il-Prim Ministru temp messaġġ ta' kuraġġ u ta' viżjoni għal Malta. Aħna nemmnu fin-nies u nemmnu f'Malta. Iva, Sinjura President, Malta li se nħallu lill-uliedna se tkun Malta dejjem aktar ġusta. U se jerġa' ikkun dan il-Gvern li jmexxi l quddiem ir-riformi importanti u meħtieġa. Għalhekk se nkomplu nżommu l-ekonomija b'saħħitha. Għalhekk se nkomplu nżommu l-fiduċja f'dan il-pajjiż b'saħħitha. Dan se jibqa' pajjiż fejn fih tista' taħdem bl-anqas xkiel possibbli, fejn tista' iva tilħaq il-ħolm u l-aspirazzjonijiet tiegħek u timxi il-qudiem. Grazzi.